li hija propju l-analiżi li żjed bir-reqqa possibbli tat-testi antiki. Uħdem fuq poeta tal-400 li huwa pratikament tal-istess żmien ta' Pietro Casciaro. Jismu Giovan Matteo Di Melio, għax istanki l-edizzjoni tal-poeziji tiegħu minn manuskritti li qatt ma kienu ġew pubblikati qabel. Allora jiena meta mort hemmhekk imbagħad bdejt nara tallimt il-filoloġija x'inhi, tallimt dawn l-espedjenti kollha x'inhuma, meta ġejt lura rajta b'mod ieħor li. U għalhekk kont ħriġt dak l-artiklu bit-Taljan. Għaliex rajta mod ieħor? Għax malli tara di hekk int. Tajjeb tajt għaliex hawnhekk dal-vers huwa nieqes. Meta l-versi huma kollha endekasillabi. Dak kien l-ewwel suspett. It-tieni suspett għaliex hawnhekk għandek ripetizzjoni ta' tafal morħi. Dak huwa difett tikraħ għall-poeta. Imbagħad l-erba' versi l-oħrajn. Għaliex pratikament huma identiċi. Identiċi għax jekk inħarsu hawnhekk qegħdin naraw illi daw il-vers l-ewwel ħaġa jinqasam fit-tnejn. Tajjeb għandek l-ewwel emistikju u t-tieni emistikju. L-ewwel emistikju tal-erba' versi huwa ripetut preċiż fit-tieni verżjoni tagħha. Barra minn hekk, it-tieni emistikju tat-tielet vers huwa identiku wkoll. Jiġifieri għandna erba' mistikji u għandna vers sħiħ illi huma ripetuti preċiżament, identikament. Niqfu għawal issa. Poeta li se jikteb kwartina u kwartina oħra warajha u se jġib 5 emistiki minn 8 li huma identiċi, ħaġa assurda. Ma teżisti mkien. Tajjeb, assolutament. Met inti mbagħad tara illi l-ewwel vers kellu t-tieni emistikju illi niżel fl-aħħar vers bħala t-tieni emistikju fejn kien hemm il-vojt qabel, tajjeb, qed iżid ieħor li huwa identiku. Barra minn hekk, it-żewġ versi tan-nofs Mekitali, tajjeb, ma kitati li baqgħet, allura kull ma biddel da bejn l-ewwel verżjoni u t-tieni hi l-ewwel tafal morħi li kienet ripetuta. Dan duna li kienet ripetuta u hekk waqaf jikkopja. Allura flok ikkanċella reġa' kitibha. Kull ma biddel kif qed ngħidu hawnhekk jiġifieri għandek 6 minn 8 mistiki identiċi. Li assolutament bil-fors din ma tistax tkun mod ieħor ħlief rifatta. Reġa' kitibha il-poeta, reġa' kitibha b'mod iżjed loġiku u iżjed skont ir-regoli. Għax l-ewwel waħda hija assolutament difettuża, kif għadna difettuża għax għandha vers nieqes illi dak juri illi huwa hemmhekk induna li hawn irrepeta għax għajneh meta qed tikkopja inti għajnek tmur ġeneralment fuq the next one, kultant tikkopja ta' qabel jew ta' wara. Dik hija ħaġa komuni ħafna fil-manuskritti kollha tad-dinja. U da ġralu hekk hawn. Allura ma komplix. Allura reġa' kitibha. Tajjeb, tista' tkun ukoll però anki versjoni d-awtore, illi l-awtur stess ikun reġa' kitibha. U Brandano, peress li hawnhekk din hija poeżija ta' Pietru u mhux ta' Brandano, qed jikkopja xi 50 sena wara li nkitbet, allura f'dak il-każ hu speċi ma jafx kienet il-vera intenzjoni ta' Zioh. Tajjeb? Issa għaliex din hija verżjoni sospettuża. Għax kif qed naraw hawnhekk, hawn minn tixed u l-poeta hawnhekk mhux qiegħed iżomm mal-iskema. Tajjeb, mhux qed iżomm mal-iskema għax daw ta' wisfel issa affiġhom flimkien. Għaliex affiġhom flimkien? Għax issa jrid iddaħħalha f'pejġ waħda. Issa, għaliex ma kkanċellax? Dowel għatlek għaliex ma kkanċellax? Għaliex ma kkanċellax se ngħidlek issa. Għax din il-poeżija mhijiex bella kopja. Din hija kopja skartata. Tantu hekk illi qiegħda fl-aħħar karti tal-manuskritt illi jservu biss biex jillegaw il-manuskritt. Dik kienet tattika oħra li nsibu anke fil-poeti Bologniżi tad-200 fl-Italja, illi kienu tan-nutara. Il-karta dak iż-żmien kienet ħaġa għalja ħafna. Allura ma kienux jarmuha. Il-poeta tiegħi li ħriġt jien, pereżempju, kien juża karti anki ta' ħadd ieħor. Għax da Giovan Matteo Di Melio għamel il-kollezzjoni tal-poeżiji tiegħu fl-ispazji vojta ta' dak il-karti li kien jiddobba. Ma tantx kellu flus. Allora kien juża l-ispazji vojta. Da kien qed jiktab probabbli
ħtejjeb, minn hekk manuskritt bil-ġabra tal-poeżiji tazziju. Bħala bella kopja. Di żbalja, probabbli flok qataħħa qabad faxxiklu ieħor u di tafaħħa biex jillega dal-manuskritt li huwa notarili u mhux poetiku. X'imkien xi darba kien jeżisti żgur manuskritt bil-poeżiji kollha ta' Pietro Kaxxaro. X'sar minnu? Intilef. Ma nafux. Jekk insibu verżjoni oħra ta' din il-poeżija tkun ħaġa interessantissima għax dak li qed ngħidin jew jiġi konfermat jew jiġi negat. Imma sakemm tinstab da xejn problema la volja f'dal manuskritti kollha li hawn ġew jien ma nistax nifhem kif kien hawn poeżija waħda. Imma insomma. Barra minn hekk iż-żewġ kwartini huma simili ħafna ta' xulxin għax il-lessiku huwa kważi identiku. Barra minn hekk il-kontenut tat-tieni kwartina ma jżid xejn ġdid ma' dak li ntqal fl-ewwel waħda, x'jista' jfisser dan? Dak jikkonferma propju hekk, anki li din hija speċjalment l-ewwel kwartina hija verżjoni żbaljata, jew fil-kopjatura jew il-poeta kien għadu qed jikkomponija, għax da Brandano se tasab karta fost il-karti ta' Ziju fejn kien qiegħed għadu qed jipprova jsib il-verżjoni definittiva ta' dil-poeżija. Għaliex dil-poeżija għandek 6 versi distiċi, jiġifieri bir-rima imbewsa, Umbat l-aħħar 6 versi distiċi, umbat il-kwartina m'għandix versi. M'għandix rima. Dik problema kbira. Jiġifieri jiena naħseb illi din laqas mill propju l-aħħar verżjoni tal-poeżija, ma sab xi karta li mbagħad intilfet fost il-karti l-oħrajn ta' Pietro li ġew fidej Brandano u ħareġa kif inhi. Għamilha dak li ngħidula aħna verżjoni diplomatika. Imma suspettuża l-biċċa xogħol. Għax hija ċara li blana Cruzi Mobile, per eżempju, tiġi għandek il-rima, għandek omorkom, għandek nitħadditkom u nomorkom, lemule u muħsule. Issa din ukoll problema żgħira hawnhekk, għaliex mule u muħsule hija maħsula, ovvjament. Għax di mhix bil-Malti, di bil-proto-Malti. Ma nistgħux nitkellmu fuq il-Malti aħna qabel żmien il-kavallieri, qabel inbniet il-belt, qabel nħolqu il-ċirkostanzi ideali biex ikonna kojne, kważi għażi lingwa dejjem ibbażata fuq kojne. Hawnhekk għandek verżjoni tal-Malti tal-imdina li mhux aktarx li ssibu llum simili għal ngħidulu dialett tar-Rabat. Tajjeb, għawek m'għandekx Malti standard, jiġifieri Malti għadu mhux standardizzat hawnhekk. Allura hawnhekk għandek qabillek mule u moħsule u minżeli u ħali. Għaliex minżeli u ħali. Dik il-ħali probabbli hija miftuħa il-eli. U ssib f'ċerti dialetti ma nafx x'tarabat hekk ukoll illi tinħadem hekk. L-oħra, ibnija jew tiegħa, Ventura, Sura, Ħamira, Tamamra. Dida xej problematika, imma evidenti l-MR u dik il-Y emmek hija anaptissi żgur. Allora ħamra għax għawet jitkellem fuq kuluri. Art bajda, art sawda u x'tista' tkun oħra bil-fors ħamra, mela dik il-li ma tingħadx, tajjeb, ma tiġix pronunzjata u dik hija ħamra. Taħta hemm trid minn tamamra qed naraw hawn. Imma hawnhekk ovvja illi tiġi taqbel ma' ħamra. Allura tamra. B'xi mod. Xi tfisser tamra, issa jiena ma nafx. Imma b'xi mod dik tiġi jekk da qed isegwi r-rima, dik tiġi pronunzjata bħal ħamra. Waqti imra